Fl-axħar siħat saru 2220 test tal covid 19 li fisser rekord ta' testijiet, minn dan il-numru rekord ta' testijiet instabu 49 kas pożittiv. dan fil wat li tlet personi uħrafi u mill-virus. fist l uffiċu ta' Deputat Priministru u l-Ministeru għas-Saxħa sarappella responsabilta' f'dawn il-momenti u ikun kunem spekulazzjoni b'numri jew kella t ta' aħbarit folots li allarmaw l-inni Int għalli sa ebda pazjent li jtjieċiv il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva u għalek kull għandu jkun kaut fil-kommenti tijaw dwar pazjenti f'għada kritika. Il-gverner ringrazja l-ħaddima kollha fil-qasam tas-saxħa li għal darbohra qed jagħmlu dak kollu possibbli biex jiġġieldu l-imxija tal-COVID-19. Ġi spjegat kif il-fatt li qed isir numru kbir ta' testijiet hija waħda mill-miżuri l-aktar effettivi kontra l-COVID-19 kif tkun każijiet pożittivi u tpoġġi kwarantina l kellu kontat mal-persuni infettati u bekk kemm jista' jkun tnaqqas aktar it-tixrid tal-virus. Pajjiżna ndurata olja ħafna ta' testijiet, tliet darbit aktar mill-Medja Ewropea u 22 darba aktar minn dak rakkumandat mill laqda din tas-saħħa.